Il-faċilità għal kura fit-tul ta' San Vincenz de Paul issed gawdi minn sistemi aktar effiċjenti tal-enerġija bħal installazzjoni ta' sistemi ġodda ta' arja kondizjonata, ventilazzjoni u dawl permezz ta' investiment li ammonta għal 3.3 miljun euro. Dan il-proġett lesta b'finanzjament minn fondi Ewropej għall-iżvilupp reġjonali. Id-dettalji jitħabbru waqt żjara f'San Vincenz de Paul mill-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela u s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet. Lan ta' dan il-proġett u li jintroduċi tamir intelligenti u effiċjenti fl-użu tal-enerġija f'21 sala ġew installati wkoll suffitti moderni b'akustika aħjar u b'karatteristiċi kontra l-ħruq. Il-Ministru Abela qal li permezz ta' dan il-proġett mhux biss se tiġi salvagwardja tas-sigurtà tal-anzjani, iżda wkoll sar pass eqreb lejn id-direttivi Ewropej, primarjament il-Green Deal. Mhux li biss ħajkun hemm benefiċċji għal residenti min jiġi għarhom u dawk il-persuni l-istaff li jieħdu ħsiebhom, imma f'dan il-proġett ħadna ħsieb l-ambjent ukoll. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Bonnet semma kif il-Gvern u kommess li blajnuna ta' fondi Ewropej ikompli tejjeb il-ħajja tar-residenti. Qegħdin nagħtu service il-komunità tagħna f'dan il-każ l-anzjani nagħmlu proġetti li huma sostenibbli, proġetti li ħarsu lejn l-ambjent, proġetti li jaraw li jmorru fit-tul, nifrankaw il-konsum tal-enerġija u dejjem nagħtu servizz tal-aqwa kwalità.